Ir-raqim ta' 32 sena ntbagħat 6 xhur ħabs wara li ammetta li hu ħati li falsifika passaport Awstraljan, għamel użu minn dokument falsifikat u li kellu għandu dokument tal-immigrazzjoni falsifikat. Quddiem il-Maġistrat Viktor Għaxaq l-Ispettur Hubert Ġerada qal li Hussam Hamad twaqqaf mill-uffiċjali tal-kontroll tal-passaporti fl-Ajruport Internazzjonali ta' Malta wara li għaddilhom suspett li l-passaport tiegħu kien imbabas. Huwa kien għadu kif wasal Malta fuq titira mill-Greċja u kellu l-ħsieb li jaqbad titir oħra lejn l-Irlanda. L-ispettur iddeskriva li falsifikar bħala wieħed ta' kwalità għolja u li l-passaport fals kien swieħ 15,000 euro. Hamad qal lill-Pulizija li kien xtara l-passaport mit-Turkija. Raġel ta' 39 sena ntbagħat sena ħabs wara li ammetta li seraq il-mobile ta' sales girl. Quddiem il-Maġistrat Viktor Għaxaq, Khalifa Al-Ġami ta' 39 sena mill-Libja u li joqgħod ħal Tarxien ġie akkużat li nhar il-ġimgħa seraq mill-Ajruport Internazzjonali ta' Malta. Huwa tal-impressjoni li kien qed jara xejn fil-ħanut qabel ma seraq il-mobile illi jiswa 659 euro waqt li sales girl kienet aljenata. Sitt il-mobile misruq għamlet rapport lill-Pulizija li rintraċċaw lir-raġel permezz tal-filmati tal-kameras ta' sigurtà. Huwa qal il-qorti li ma jaħdimx, argumenta wkoll li għalkemm jiftakar li saraq il-mobile għamel dan għax ibati bid-depressjoni u għax kien ħallat ix-xorb mal-mediċina u għalhekk ma kienx jaf eżattament x'kien qed jagħmel. Madankollu, il-Maġistrat irrimarka li din kienet ir-raba' darba li huwa xellef tifru mal-liġi. Il-qorti mhux biss tagħtu sentenza ta' ħabs, iżda ordnatlu li jieħu trattament ta' 3 snin minn barra li ordnatlu li ma jersax lejn il-vittma u ġie ordnat ukoll biex fi żmien 12 xahar iħallas għall-mobile illi seraq.